Il-Ministeru għall-Familja, Drittijiet tat-Tfal u Solidarjetà Soċjali kjarifika r-rapport li sar fuq l-istazzjon tal-Partit Nazzjonalista dwar każ ta' raġel li kienet jorqod barra u spiċċa jgħix f'kantina. Fi stqarrija ġie spjegat li nhar l-Erbgħa li għadda Alfred Spiteri ta' 60 sena mar il-Ministeru jitlob l-għajnuna wara li qal li spiċċa barra fit-triq kif tkeċċa mid-dar minn qraba tiegħu stess. Huwa ġie offrut night shelter fil-Mellieħa fejn kellu post diċenti fejn jorqod u jgħix. L-istqarrija tal-Gvern żiedet tgħid li f'inqas minn siegħa wara li saru l-arranġamenti meħtieġa intalbet taxi li waslet lir-raġel lejn in-night shelter tal-Mellieħa. Jum wara, social worker mill-Aġenzija Appoġġ marret iżżur lir-raġel biex jibdew proċeduri ħalli Spiteri jidħol f'residenza iżda huwa beda jinsisti li ma jridx jaċċetta l-għajnuna. Fil-fatt ir-raġel li l-Istazzjon Nazzjonalista wera f'servizz li xandar fuq l-aħbarijiet tiegħu iffirma dikjarazzjoni biex jitlaq mill-ħum tal-Mellieħa. Il-Ministeru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali ppubblika din id-dikjarazzjoni li turi biċ-ċar kif kien ir-raġel li minn rajh għażel jirrifjuta l-għajnuna. L-istqarrija tal-Gvern temmet tinnota li x-xandir tal-Oppożizzjoni qed jibqa' juża sitwazzjonijiet sensittivi biex jipprova jirbaħ punti politiċi.